Kemm nixtieq nista' nibqa' nirriċikla budgets tajbin bħal dan u bħal ta' qablu għas-snin u għas-snin li ġejjin. Hekk saħaq il-Prim Ministru Robert Abela meta l-ħadd filgħodu niżżel il-Partitari Laburisti f'Misraħ San George il-Belt għal attività politika. Dikjarazzjoni li tikkonferma kif il-Gvern fil-budget mill-ġdid reġa' niżżel pataflum proġetti li semma f'budgets preċedenti u naqas milli jwettaq. U għal feċ l-iskandlu ta' Las Vegas u tal-MFSA f'karigi li kienu konfermati fi żmien l-amministrazzjoni tal-istess Robert Abela, il-Prim Ministru issa qal li se jagħmel riforma. Ma nemmix li hija prassi li nistgħu naċċettaw iżjed. Jien nemmen illi kull episodju għandu jiskatta riforma. Ir-riforma ħabbara ftit jinbot minn meta pajjiżna se jaffaċċja l-eżitu tal-testijiet kruċjali għal reputazzjoni ta' pajjiżna bħal dak tal-Manival fi żmien li l-industrija tas-servizzi finanzjarji għaddejja mill-aktar perjodu diffiċli. Qed tmexxi awtorità regolatorja ewlenija u taħdem fil-privat fl-istess ħin. Jiddik illum ma rridix iżjed. Dan meta ħafna deputati parlamentar laburisti fuq il-backbench imexxu awtoritajiet u aġenziji pubbliċi konflitt interess mal-iskrutinju li suppost jagħmlu lill-Gvern. Intant 140 każ ġdid imħabbra llum, Robert Abela semma l-pandemija darba biss. Budget uniku. Budget li vera f'nofs pandemija, imma budget li ma waqafx sal-pandemija. Mill-bqija ma ta' l-ebda importanza għal COVID-19 meta f'pajjiżi oħra Ewropej iddaħlu miżuri drastiċi ta' prevenzjoni mit-tixrid tal-virus. Iżda b'15 il-vittma f'9 ijiem, il-Gvern iħobb lin-nies. Ħbib tiegħi dan huwa gvern li jħobb lin-nies. L-imħabba mi slogan għalina. Imma għal din l-attività politika fi żmien li r-rata ta' trasmissjoni hija għolja, reġgħet spikkat in-nuqqas ta' preżenza tad-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fern. Abela qal ukoll il-budget iwieżen lid-dgħajjef. Lill-familji tagħna fl-aħħar mill-aħħar jgħidu dal-budget lili. X'se jkun ifisser għalija? X'se nkun nista' npoġġi fuq il-mejda tal-ikel iżjed għall-familja tiegħi? Iżda meta twieżen kollox, il-familji ħadu żieda miżera ta' €75 biss mingħand il-Gvern għall-għoli tal-ħajja fi żmien ta' pandemija u kriżi ekonomika kbira. Indirizzat lill partitarji wkoll Flair Abela, bint l-eks deputat mexxej Laburista u issa mħallef Tony Abela li qalet kif l-Isptar Mater Dei m'hemmx kriżi. Din l-amministrazzjoni ħasbet f'dan kollu u fl-istess waqt ħasbet f'mezzi alternattivi biex l-isptar tagħna ma jesperjenzax kriżi. Dan kontra x'qalu l-Unions tat-Tobba, il-Mam, kif ukoll tal-infermieri u l-Wiebel l-MUMN li l-kol saħħu kif l-Isptar Mater Dei mhux qiegħed ilaħħaq mal-pazjenti tal-COVID-19 u issew li s-sistema tas-saħħa kapaċi tikrolla jekk il-Gvern ma jieħux azzjoni. Intant, il-Partit Nazzjonalista fis-qarrija qal li Robert Abela ammetta li jista' jkun hemm persuni oħra li jmexxu entitajiet pubbliċi li għandhom każ ta' konflitt interess. Konflitt li se jimpedihom milli jwettqu l-funzjoni tagħhom. Bil-Prim Ministru jonqos ukoll milli jgħid għalfejn fuq l-istazzjon tal-Istat iddefenda lill-kap eżekuttiv tal-MFSA Joe Kuxkiri. L-isqarija qalet ukoll li minflok jinħella fi stil ta' politika tal-bitħa tal-iskola, Robert Abela ħjar jgħid lil Maltin u Lawċin x'viżjoni għandu fl-immedjat u fit-tul, hekk kif l-unika miżura li jiftaħar biha Labour hi dik tal-vouchers, proposta tal-Partit Nazzjonalista li l-Labour irredikola meta ġiet proposta.